Madwar 500 parteċipant minn aktar minn 41 pajjiż qed jiltaqgħu f'dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta għar-raba' Konvenzjoni Ewropea għal dawk li jaħdmu maż-żgħażagħ. Il-konvenzjoni li tittella kull 5 snin għandha t-tema Youth Work Accelerate u se sservi ta' pjattaforma strateġika għal kollaborazzjoni u l-innovazzjoni fil-qasam tax-xogħol maż-żgħażagħ madwar l-Ewropa. Marvik N. De Bono mill-Aġenzija għall Programmi tal-Unjoni Ewropea spjegat is-sinifikat ta' din il-konvenzjoni u l-impatt li se tħalli fuq 5 snin li ġejjin. Kull min jaħdem f'din il-field, kemm researchers, trainers, facilitators u youth workers li nifisom iż-żgħażagħ, ħanaraw kif x'qed naraw fejn iridu li nieħdu lil din il-field il-qudiem fil-5 snin li ġejjin. Celine Martin mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Irlanda qalet li tinsab Malta biex tgħin fil-missjoni li jiġi rikonoxxut ix-xogħol maż-żgħażagħ u jidentifikaw fejn jista' jitjieb il-qasam. Absolutely astounded by the commitment and dedication of the Maltese Youth Work Agency in terms of driving and striving to improve collaboration across Europe. We have the similar challenges. We are island countries, and for our young people to access the opportunities, it's more challenging. So together we work with the Maltese to try and unlock those barriers, to unlock potential. Il-Kummissarju Ewropew għaż-żgħażagħ Glenn McAuliffe qal li x-xogħol maż-żgħażagħ huwa forza qawwija l-inklużjoni, il-parteċipazzjoni u t-tama. Min-naħa tiegħu Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zopparditanti qal li l-konvenzjoni qed tqajjem kuxjenza ġdida dwar il-ħidma fost iż-żgħażagħ. Ir-riżultati tal-konvenzjoni se jiġu ppreżentati fil-Konferenza tal-Ministri għaż-żgħażagħ tal-Kunsill tal-Ewropa, skedata għal Ottubru li ġej u li se ssir f'Malta wkoll.